L-attakk fuq Mario De Marco huwa sinjal ta' paniku fil-Partit Nazzjonalista. Kiteb dan il-ġurnalista esperjenza Noel Grima fil-kolonna tiegħu f'The Malta Independent bit-titlu It's not Mario De Marco only. Għalli issa li kulħadd irrealizza li l-elezzjoni ġenerali qiegħda biss sena bot u l-fatt li Simon Busuttil mhux fl-aħjar pożizzjoni biex jiġġielida beda dieħel il-paniku. Skont Grima kien dan li wassal għal sejħiet biex De Marco iżid fil-ħidma jew jitlaq. Grima jinnota kif il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista kellu jwieġeb b'intervista fit-Times of Malta u f'dawn l-aħħar jiem kien preżenti f'numru ta' funzjonijiet fil-partit. Fl-artiklu tiegħu Noel Grima jinnota għaliex dabbar l-attakki De Marco u kiteb. Il-punt tiegħu hu li mhuwiex Mario De Marco biss li għandu personalità riservata jew xi konflitt ta' interess jew tnejn, kiteb Grima, qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien partit tal-avukati u llum l-avukati jiġu bħala uffiċċju iktar milli bħala individwu. Jiġifieri mhux dejjem faċli li wieħed jgħid li ma' uffiċċju qed jagħmel xogħol brabta maċ-ċittadinanza b'investiment u li ma' deputat huwa involut, jgħid Grima fuq skema li l-Partit Nazzjonalista kritika tant iżda li jaqilgħu il-flus minnha hemm ditti legali ta' uffiċjali għolja tal-partit. Noel Grima jinnota kif il-Partit Nazzjonalista għadu mimli b'dawk li jsejjaħ leftovers mill-kabinett ta' Gonzi u jgħid li dawn qed iniżlu l-isfel lill-Partit Nazzjonalista. Finalment jgħid li dak li jsib ta' tradiment u li ma joġbux huwa il-kampanja ta' tfesfis fil-widnejn li għaddejja dwar tmexxija ġdida f'każ ta' telfa elettorali. Ebda partit m'għandu jispiċċa f'din is-sitwazzjoni. Għal Noel Grima l-nota kif wieħed jista' jgħid li sena qabel l-elezzjoni ġenerali bdiet kampanja elettorali.